Rispett sħiħ lejn kull uffiċjal tal-Pulizija, dan kien il-messaġġ li għadda l-Prim Ministru waqt li sokta dibattitu parlamentari dwar emendi li se jħarxu l-pieni marbutin ma' vjolenza fuq uffiċjali pubbliċi. Il-Prim Ministru fakkar fir-riformi li qed igawdu minnhom l-uffiċjali tal-Pulizija bħal dritt tal-assoċjazzjoni ma' union u dritt tal-ħlas tas-sara li kien ittieħed taħt gvernijiet nazzjonalisti. Dr. Abel annota l-mod li bih amministrazzjonijiet preċedenti kienu jitrattaw lil korpi dixxiplinati kollha fejn anke semma Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li ma kienx igawdi minn investiment għajrxiri ta' makkinarju u uniformijiet użati. Fil-waqt li sellem il-ħidma ta' kull uffiċjal fiħdan il-korpi dixxiplinati, il-Prim Ministru tenna li dawn l-emendi diskussi fil-Parlament mhumiex xi azzjoni ta' konvenjenza imma xhieda tal-mod proattiv li jaħdem bih il-Gvern biex jirrispondi għal ħtiġijiet tal-ġurnata. Dr. Abela spjega kif l-emendi proposti iwasslu għal multi misjuda u priġunerija effettiva. Hawn tenna l-importanza li f'dawn l-emendi tneħħet il-possibilità li l-imputat jingħata sentenza ta' ħabs sospiża u stqar li se titħalla biss il-possibilità ta' probation f'każi minuri speċifiċi. Dr. Abela indirizza diskors li dawn l-emendi huma reattivi għal episodji fl-aħħar ġimgħat e kif tenna li dawn l-emendi jgħaddu messaġġ ċar. Tal-emendi jibgħatu żewġ messaġġi ċari. L-ewwel nett hands off il-pulizija. Jiġifieri il-pulizija ta' pajjiżna qed iwettqu xogħol mill-aktar dedikat. Xogħol li jirrikjedi element ta' dixxiplina u sagrifiċċju personali għaliex qed jipproteġu lil kull wieħed u waħda minnha. Mela hemmhekk qed neżiġu li jkun hemm rispett sħiħ lejn kull membru tal-Korp tal-Pulizija fit-twettiq ta' dmirijiet. Dr. Abela stqarru wkoll kif dawn l-emendi iwasslu messaġġ ta' rispett lejn is-soċjetà. Minn barra hekk il-Prim Ministru sostna kif każ li wieħed iħoss li l-uffiċjal pubbliku m'għandux raġun għandu kull rimedju bil-liġi biex jagħmel il-każ tiegħu. Il-Prim Ministru kontrasta r-rieda politika tal-Gvern Laburista mal-aġir tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista li ta' sikwit tattakka lill-Kummissarju tal-Pulizija. L-Oppożizzjoni sa ftit tal-jiem terġa' toħroġ b'attakk li huwa wieħed fatwalment fals fuq il-Kummissarju tal-Pulizija illi qalu li dan qabad u żied is-salarju tiegħu bid-doppju. Dik l-ewwel fatwalment kienet pożizzjoni falsa tal-Oppożizzjoni għaliex mhijiex minnha. Imma li kull membru tal-Korp tal-Pulizija mill-ranks t'isfel sal-ogħla ranks ibbenefika minn żieda fil-kundizzjonijiet tax-xogħol tiegħu taħt dan il-Gvern. Dik iva. Minn barra hekk fil-Parlament Dr. Abela wera l-ipokresija tal-Partit Nazzjonalista u sħabhom dwar il-forzi tal-ordni bħalma kien il-każ tal-kwerela li fetħu kontra membri tal-Forzi Armati dwar operazzjoni li wettqu fl-2020 fejn anke wara li ma natawx raġun mill-ewwel qorti għadhom jinsistu fuqu issa anke fl-appell. Kien hawn li l-Prim Ministru appella lill-Oppożizzjoni biex tikkonverġi mal-Gvern u tappoġġja dawn l-emendi quddiem il-Parlament ħalli jkompli jintbagħat messaġġ ta' appoġġ lejn dawk kollha li jaħdmu fil-qasam taż-żamma tal-ordni f'pajjiżna. Għalhekk dan l-appell mill-ġdid Sur President biex nieħdu din l-okkażjoni tal-lum biex fuq temi li tant huma importanti qed nitħattu fl-aħħar mill-aħħar fuq iż-żamma tas-sigurtà pubblika u fuq il-forzi dixxiplinati ta' dan il-pajjiż nibdew nibagħtu messaġġ li huwa wieħed ċar ta' protezzjoni u rispett sħiħ lil kull membru tal-korp li nerġa' nieħu din l-okkażjoni biex minn qalbi nirringrazzjahom tal-ħidma sfiqa tagħhom favur is-soċjetà tagħna. Grazzi, Sur President.